Ingħataw il-ġurament tal-ħatra l-Awditur Ġenerali Anthony Mifsud u d-Deputat Awditur Charles De Guara dawn ġew konfermati mill-ġdid għal terminu ieħor ta' 5 snin huma diġà okkupaw il-karigi rispettivi tagħhom tul dawn l-aħħar 5 snin u mistenni li dan ser ikun l-aħħar terminu tagħhom. Il-ġurament ingħata mill-President ta' Malta George Abela flimkien mad-Deputat Speaker Censu Gallia fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Intant fid-diskors tiegħu il-President ta' Malta George Abela faħħar il-ħidma ta' Anthony Mifsud u Charles De Guara u qal il-funzjoni tagħhom hija essenzjali fil-ħarsin tad-demokrazija għaliex fost affarijiet oħra huma jwettqu xogħol ta' monitoraġġ u skrutinju fuq l-amministrazzjoni pubblika. Il-President Abela spjega kif l-irwol tagħhom hija ta' importanza tant li dawn inħattru permezz ta' vot fil-Parlament li ma' vot jeħtieġ iż-żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati. Preżenti għal ċerimonja il-ħamis filgħodu kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil.